B'investiment ta' 6 miljun euro li huma kofinanzjati mill-Fond Ewropew għall-Affarijiet Marittimi u s-Sajt, il-proġett fil-Menqa fil-Port tal-Imġar Fawdex jinsab fi stadju avvanzat u mistenni jkun lest fil-bidu tas-sena d-dieħla. Il-proġett mistenni jtejjeb l-aċċessibilità u s-sigurtà fil-port li jara ħafna opri tal-baħar deħlin u ħerġin fosthom dawk tas-sajjieda li wkoll se jkunu mejjuna. Bħala parti minn dan l-investiment se jkunu qed jiġu installati 4 puntuni ġodda. Dan fil-waqt li qed jiżdiedu l-faċilitajiet ġodda għas-separazzjoni u r-rimi tal-iskart iġġenerat mis-sajt. Waqt li kien fuq il-land tax-xogħol il-Ministru għall-Infrastruttura u t-Trasport Ian Burge qal li l-impenn tal-Gvern huwa li l-infrastruttura ttejjeb l-għejxien tal-Maltin fil-waqt li ttejjeb il-prodott turistiku Malti u Awċi. Hawnhekk ix-xogħlijiet qed jirrigwardjaw issa l-aspett marittimu, l-infrastruttura marittima mhux biss allura t-toroq imma l-konnessjoni dak li għandu x'jaqsam mal-baħar Għawdex hija gżira u għaldaqstant l-infrastruttura anke fil-port tagħha, fil-port tal-Imġar hija importanti u għalhekk ħassejna li għandna nagħmlu dan l-investiment. Il-Ministru Ian Burge innota kif bħalissa f'pajjiżna għaddejjin xogħlijiet fil-bini ta' breakwater ġdid f'Marsa Xlokk, il-bini ta' mollijiet f'Witilajn u anke f'San Ġiljan, filwaqt li l-mollijiet ta' Mġar ix-Xini u l-bajja ta' Santa Marija f'Kemmuna huma lesti. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal kif parti minn dan il-proġett hemm maħsub il-bini mill-ġdid ta' slipway u tal-mollijiet kif ukoll qed isir tħammil tal-port. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qegħdin nibdew ukoll tisħiħ ta' aktar slipways madwar Għawdex ukoll bil-kollaborazzjoni ta' Infrastructure Malta sabiex nibdew nilavaw il-prodott lokali anke ġewwa Għawdex. Il-Ministru Camilleri qal ukoll li f'dan is-settur se jkunu qed jaħdmu fuq l-immodernizzar tal-imħażen illi fihom tista' taħżen l-affarijiet biex jiġu iffriżati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.